L-Eċċellenza tiegħu Monsinjur Alfred Xwiereb ġie lura Malta wara li ntażel biex jieħu ħsieb il-Knisja tar-Reġjun tal-Korea u tal-Mongolja. Il-ħidma tiegħu bħala nunzju apostoliku se tikkonsisti li fost il-ħidma tiegħu u jkun il-medjatur bejn il-poplu tar-Reġjun u l-Vatikan. Aċċettajt b'entużjażmu wkoll għedtlu lill-Papa u nixtieq li fuq il-passi tal-predeċessuri tiegħi n-nunzji ta' qabel inkompli nibni pontijiet hekk li ngħaqqad kemm jista' jkun anki l-motto li għażilt bħala isof illi it-talba ta' Ġesu il-koll jalla missier il-koll ikunu ħaġa waħda. Illa li x'nemmen illi l-ġejjieni tal-umanità u li nkunu familja waħda. Ħafna jaħsbu li meta jkun hemm is-separazzjonijiet aħna nkunu qed nipproteġu lil nfusna, iżda aħna fir-realtà nkunu qed nagħmlu il-kontra. Meta jkun hemm separazzjonijiet aħna minn għalina li se nipproteġu ruħna, imma fil-fatt nkunu x'aktarx qed nfaqru lil nfusna. Hekk jiena nixtieq li ninfetħu iżjed. Fost il-kummenti li ta' tul il-konferenza stampa huwa elenka l-fatt li l-ħidma se tkun ukoll li jsaħħaħ il-fidi fir-reġjun, mistoqsi fuq l-isfidi li jista' jsib quddiem wiċċu u jservu bħala xkiel għal missjoni li jrid huwa jwettaq huwa għalinna hekk. Peress li ma kontx qed nistenna din is-sejħa, ma tantx naf ngħid il-verità dwar il-Korea, imma nixtieq li nsir naf ħafna fuq il-Korea, anzi nixtieq li nistudja ħalli nkun naf il-Korea biex nkun nista' inħobb u nservi aħjar lill-Koreani u anki jekk il-bambin jippermetti nitqaddes magħhom ukoll jiġifieri hekk dan ix-xewqa tiegħi li nsir nafhom, nservihom, inħobbhom u nitqaddes magħhom. Iżda huwa għalinna li d-diskussjoni ma' dawk ta' qablu qatt trid issir u bekk se jkollu aktar idea ċara ta' dak li hemm bżonn isir fir-reġjun. Il-handover għandha ssir ftit qabel nitlaq. Is-soltu jagħtu ċans l-nunzju 3 xhur mid-data li tiġi mħabbra l-aħbar, il-ħatra, sa dakinhar li jitlaq. Ġifieri naħseb li se nitlaq l-aħħar jiem ta' Mejju. U qabel nitlaq se jtuni ftit briefing. Huwa mill-ġdid għalaq fuq kemm qed iħossu onorat lil Papa Franġisku taħt dan l-irwol u qal li l-missjoni tiegħu se tkun ta' esperjenza ġdida iżda wkoll ta' ħajja ġdida li tista' isservi sew għall-ħidma fir-reġjun kollu.